Il-ħadd it-tajjeb. Illum 25 ta' Frar, it-tieni ħadd ta' Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali u Kolleġjata ta' San Lawrence fil-Birgu, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw l-Arċipriet Dunkarm Busuttil, Dun John Avellino u l-membri tal-Kapitlu.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif kont qed ngħid lis-sindku ta' din il-belt vittorjoża tal-Birgu, it-tfal ta' din il-belt huma tfal anke fil-maltemp, baħrin mhux tal-Bnazzi biss, għax illum f'din il-jum ta' xita bartu kesħa għaw din il-komunità sabiħa, anke bil-kor sabiħ, nirringrazzjakom ħafna tal-iltqajtu l-istedina li nkunu fl-imkien f'jum il-mulej. Illum Ġesu fil-Vanġelu isir ħafna sabiħ. Allura ejjew nilmħu Ġesu kemmu sabiħ u kemmu tajjeb, kemmu tassew ħabib ta' vera. Fil-bidu dan il-Quddisa ejjew nitolbu l-maħfra ta' kemm il-darba aħna insejna kemm iħobbna Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jintridna nisemgħu lill-ibnek il-għażiż, itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla rid iġarrab lil Abraham u qallu Abram u wieġbu hawn jien u qallu aqbad lil ibnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art tal-Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoliet li jien se ngħidlek. U waslu fil-post li kien semmilu Alla u Abraham mett idu u qabad is-sekina biex joqtol lill-ibnu u sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewit u qallu Abraham, Abraham u dan wieġbu hawn jien u qallu la tmexx idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħadniex minn ibnek il-waħdini. U Abraham rafa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut meqrunu fil-frir. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minflok ibnu. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abraham mismewit u qallu naħlef fuq ruħi oraklu tal-mulej. La darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħadniex minn ibnek il-waħdini, jiena nbirkek żgur u nkattarlek sewwa li nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek qatjiret bwieb l-edewwa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kemmni. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali fl-imkien jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Bqajt nemmen imqar meta għedt jien imdejjaq ħafna għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu fl-imkien. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Iva, mulej, jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek.
Int ħallejt li l-irbit tiegħi lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ flimkien. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Intemm il-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem flimkien. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Qari mill-Littra ta' San Pawl l-Apostlu lir-Romani. Ħuti, jekk għall-umana min jista' jkun kontra tagħna? U li lanqas lill-ibnu stess ma ħafira, imma taħalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-mażulin ta' Alla? Alla stess hu dak li jġustifikhom? Min se jakkundanhom? Kristu Ġesu li miet, jew aħjar li qam mill-imwiet, jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Inqumu bil-wieqfa. Glorja u tifħil lilek Kristu, glorja u tifħil lilek Kristu. Min ġo sħaba kollha daw l-instama leħen il-missier jgħid, dan hu ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu, glorja u tifħil lilek Kristu, glorja u tifħil lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jagħmeġ bdija tal-għaġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojot daqshekk. U derulhom Elija ma' Musè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu, Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Musè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba waħtithom u minn ġo sħaba nstemma leħen jgħid dan hu ibni l-Għażiż isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hemm kelma li taqqat it-tliet siltiet sbieħ mill-Bibbja li qrajna llum. Ħanipprova ngħinkom nifhmu x'inhi din il-kelma, kelma waħda li taqqat it-tliet siltiet. Mela fl-ewwel qari smajna l-istorja ta' meta Alla lil Abraham jitolbu offerta speċjali. Għal-missier hija talba ibsa ħafna. Qallu mur fuq l-art ta' Morija, offri lill-ibnek l-uniku wieħed li għandek minn Sara sakrifiċċju.
Jiġifieri oqtolli lil-libnek. Tifhimha di? Le. X'kienet jipprova jagħmel Alla? Ovvjament għamillu eżami test lill-Abraham. Għaliex? Għaliex ir-reliġjonijiet tal-madwar hekk kienu jagħmlu. Kienu joqtlu lil-uliedhom u joffruhom sagrifiċċji lill-allat tal-ġebel, tal-bronz, tal-injam, tad-deb u l-fidda. Xi ħaġa li tkexkxek. Imma Alla ħaju vera lill-Abraham rid jurih isma' inti tistmani għal minu daqs dawk kif tistmaw lill-allat tagħhom. Kien test. Alla ma kellux bżonn id-dem innoċenti ta' Iżak, tat-tifel ta' Abraham, ma kellux bżonn. Kellu bżonn il-fedeltà ta' Abraham, tal-missier. U meta ra l-fedeltà, għallu jiena l-libnek m'għandix bżonnu. Imma meta Alla bat lill-ibnu, ħasiba mod differenti. Il-Vanġelu din hija l-kelma li taqqat it-tlet siltiet, il-kelma iben. Fil-Vanġelu Ġesu jażel 3 dixxipli, dawk li kienu l-iżjed qrib tiegħu għażilhom hu. Ma nafux għaliex, 2 taħwa u Xmun bin Ġona jew Pietru, it-3 sajjieda. Imma daw kienu x-xhieda tiegħu meta qajjem it-tifla ta' Ġajru bħallum fit-trasfigurazzjoni anke fl-ort tal-Ġetsemani. Dawn huma 3 dixxipli li raw il-mumenti intimi tal-qawwa imma wkoll id-djufija ta' Ġesu. U qudiemhom Ġesu jitbiddel isir straordinarjament sabiħ. It-3 Vanġeli jirrakkontaw din ħaġa li smajna llum, kulħadd jesprima mod differenti. Illum pereżempju San Mark jgħidilna tbiddel qudiemhom il-biesu sar abjad u jgħammex bdija tal-għaġeb, ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojgħod daqshekk. U Alla il-missier jgħid din il-kelma fuq Ġesu. Dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Qed jippreżentawlna mela jekk it-tifel ta' Abraham kien jismu Iżak, iben Alla magħmul bniedem jismu Ġesu. U Alla joffrijulna lill-ibnu. U San Pawl hawnhekk fejn tidħol it-tieni qari u l-istess kelma jgħidilna lanqas lill-ibnu stess ma ħafirha. Imma taħ għalina l-koll. X'irid jgħid San Pawl missierna? Li meta ġie assijunno u aħna lill-ibnu ridna noqtluh, Alla ma reġax lura mill-imħabba u l-fedeltà tiegħu. Ara lill-Abraham, għallu jiena nixtieqek toffrili lill-ibnek. Hekk għamel Abraham, imma għallu jiena rajt ir-rida tajba tiegħek, no thank you. Imma taħna imma lill-ibnu, lil-Ġesu, ridna noqtluh ma żamniex. Ara lill-Iżak, Alla ma ridux maqtul, is-sagrifikat. Ħafna drabi ma nafx jekk tiftakrux, minn hawn ftit ieħor intom ukoll ikolkom il-ġimgħa kbira. F'ħafna mill-proċessjoni tal-ġimgħa kbira qabel il-vara tar-Redentur ikun hemm il-personaġġ ta' Iżak ma' missieru Abraham ġor Itzkuk. Minflok iżor Lowda ġor Itzkuk. Għaliex fir-rakkonti tal-ġimgħa kbira
Iżak iġorri l-ħatab li fuqhom imbagħad suppost kellu jinqatel, huwa ifakkarna b'Ġesu jġorri s-salib li fuqu fil-fatt qtilnieh. Din id-distinzjoni bejn żewġ tuliet, liben ta' Abraham u liben ta' Alla. Liben ta' Abraham kien moti għas-sagrifiċċju. Imma Alla li l-missieru qallu jiena m'għandix bżonn id-demm ta' ibnek. Meta ġiet imma għall-liben ta' Alla, aħna qtilnieh lil Ġesu. U għal San Pawl missierna, dak li Alla ippermetta li jsir f'ibnu, li l-ibnu stess ma ħafiriex, aqqas li l-ibnu stess ma ħafira, imma taħalina l-koll. San Pawl jgħidilna jekk għamel hekk, inti tista' qatt tiddubita li Alla jħobbok. Dak li l-ibnu mejjed fuq is-salib, kif tista' inti qatt tgħid Alla ma jħobbnix? U San Pawl jerġa' jinsisti. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla hu stess li jagħmilhom ġusti jġustifikhom. Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew li aħjar qam bil-imwiet? Hu se jidħol għalina u l-avukat tagħna? Alla taħ fidejna minna bih li ridna, imma bekk Alla wera l-fedeltà tiegħu. Kemm iħobbna. Ġesu llum jidher sabiħ fuq il-muntanja Tabor, trasfigurat. Aħna mbagħad nagħmlu festa kbira ta' dan l-avveniment fis-6 ta' Awwissu. Ftit qabel San Lawrenz u ftit qabel San Domingo wkoll biex ma nkun niġġieled ma' ħadd jien, sewwa. Imma din il-festa min irid jiġi ħallija jiġi fis-6 ta' Awwissu mistednin il-koll, imbasta ma nfittx il-ximaġ ta' San Lawrenz ma rridx niġġieled magħkom. Imma aħna nagħmlu festa kbira, imma kull tieħed tar-Randan ta' kull sena infakru dan il-Vanġelu. Din is-sena hemm din il-kelma li taqqat it-tliet qari. Iben fuq it-Tabor il-mulejn il-missier fuq ibnu jgħid dan hu ibni l-Ażiż, isimgħu lilu. Aħna smajnieh dak li qal ma ġobniex mhux lil kulħadd. U neħħejnieh. Ir-risposta ta' Alla x'kienet l-aħwa u nieqaf dan is-sib. Il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Meta l-Ġesu qajmu mill-imwiet, l-imħabba ta' Alla rebħet fuq id-dnub tagħna. L-iva ta' Alla rebħet fuq il-le tagħna. U allura Alla għalkemm lill-ibnu neħejnijulu fil-qawmien reġa' ħabbibna miegħu. Ejjew nifhmu din il-mixja tar-Randan kemm Alla tassew iħobbna. Lill-liben ta' Abraham ma ridx joqtlu, rid biss il-fedeltà ta' Abraham. Lill-ibnu ma ħafirilux minħabba fija u fik. Imma qajmu mill-imwiet biex jagħtina tama li l-imħabba tiegħu għalina aħna minn aħna l-aħwa għamilna x'għamilna ma tgħib qatt iħobbna dejjem u jaħfrilna dejjem. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh.
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ir-resqu t-talb tagħna u nitolbu lil mulej jisma' t-talb li dawn it-tfal qed jagħmlu f'isimna. Għal-Knisja mqazza tiegħek il-Papa l-Isqiet saċerdoti tagħna sabiex jkunu dejjem mera ta' qdusija u mezz taqda fil-Knisja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbok mulej għal dawk li jisimu s-sejħa tiegħek biex jimxu warajk. Għatijam il-kuraġġ biex iwettqu tajjeb il-vokazzjoni tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal bnedmin li qed jibżgħu jgħixu pajjiżhom imħabba l-vjolenza u l-ħażen ta' madwarhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familji tagħna biex ma jonqsuhom qatt il-ferħ u l-għaqda ta' bejniethom u bekk jirawmu fina l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina wkoll li għandna ħafna differenzi tal-idejat, gosti u karattri biex minkejja d-differenzi tagħna narfu nħallu lil Kristu jaqadna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin kollha, speċjalment għal dawk l-aktar li m'għandhomx min jiftakar fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum hija t-tifkira tal-Bejata Adeodata Pisani għalkemm fir-Randan ninsewa ftit. Imma nitolbu bl-interċessjoni tagħha l-pajjiżna u anke biex il-mulej jilqa' talb kollu li preżentajnielu. Bi Kristu Sidna. Il-għani tolbuk dan is-sagrifiċċju li
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulejk naddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħu l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-għajt bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli u fuq il-għolja mqazza wrihom is-seb tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmin għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla idantennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħablu mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna din nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrih iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem
natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażen. Użomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu. There's a
bil-ħrara kollha nroddulek ħar mulej għal din it-ħarbina li għamilna li biha sa minn din id-dinja stess tatina sem mill-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja lill-Arċipriet, lil-Don Karm, lil-Father John, anke lil-Father Aaron tal-konċelebrazzjoni. Nirringrazzja ħafna lill-kor u anke lill-katekisti, insellem il-daw it-tfal li qed jippreparaw għall-ewwel tqarbina wkoll. Tixtaq naċċu ċabċipa tal-kor, nagħtuhom ċabċipa. Bravo. Sanna tal-baċkejkna qabel il-barka tal-aħħar. Grazzi Mulej tal-li tajtna min ħobna u jieħu ħsiebna. Birikom u sob idejk fuq dawn in-nies tantesi salina. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Mulej Ġesu tal-li tajtna tfal oħra bħalna sabiex ikonna ma minn nilabu, nitku u kultant nikbu wkoll. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Mulej tal-li bqajt magħna fl-Ewkaristija, birek it-batir u s-sagrifiċċju tagħna, ħalli bihom insiru iżjed bħal tajbin. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. U nitolbu wkoll bl-interċessjoni tal-Beata Adeodata Pisani b'mod speċjali għal min kun għaddej minn xi mument ta' tbatija minħabba xi addiction, il-papa tagħha kellu l-addiction tal-lob, tal-azzart, batit ħafna minħabba fija, u anke għal-reliġjużi kollha tagħna. Beata Marija Deodata Pisani, itlob għalina. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Let the rain fall
mill-Knisja Arċipretali u Kolleġjata ta' San Lawrenz fil-Birgu. Il-parroċċa tal-Birgu hi meqjusa bħala l-eqdem parroċċa wara l-Katidral Dina u testendi saż-żona tal-Ħawli. Meta ġew il-Kavallieri f'Malta, il-Knisja ta' San Lawrenz saret il-Knisja Konventwali tal-Ordni fl-1530 u damet hekk għal 41 sena. F'dan iż-żmien il-Knisja Dominikana tal-Unzjata serviet bħala knisja parrokjali. Il-Knisja li hemm illum inbniet bejn l-1681 u l-1697 fuq id-disinni tal-Perit Lorenzo Gafà u saret kolleġjata fl-1820. Il-parroċċa minkejja li waħda żgħira hija attiva. Fost l-attivitajiet li torganizza hemm il-purċissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira li magħha ġġorr bosta tradizzjonijiet fosthom il-purċissjoni tal-Ilsiera magħrufa wkoll bħala l-purċissjoni s-sewda fl-4 ta' Tniebri. Filwaqt li nirringrazzjawkom tal-illum ingħaqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni, inħeġġukom iżżuru l-website behold.mt biex tidħlu aktar fil-fond tal-Evanġelju tal-liturġija tal-lum. It-tfal jistgħu jsegwu liturġija tal-ħadd u tagħrif ieħor minn fuq il-website bekids.mt. Nawguralkom ħadd it-tajjeb.